Ma ovvjament tibda tara bniedem li tħobb, jien f'dak il-każ huwa missieri li meta ikun qiegħed mhux għaddej minn episodju nista' npoġġi bil-qiegħda mill-konverzazzjoni miegħu, meta jkun waqt episodju jiena ma nistax għax jinbidel, ġifieri bniedem differenti. Ħafna nies ma jifhmuhiex dil ħaġa u tweġġa u għax anke tikber tibda tara daw biex tibni relazzjoni sew diffiċli ħafna wkoll. Ġifieri nħobbu l-papa, nħobbu immens ovvjament, imma tkun qed tikber tibda tara naħat differenti tiegħu ovvjament ħabba l-affarijiet li bagħti minnhom. Imma fil-fatt inti l-mami tajli l-mami Anġlu. Anġlu mixi fl-art, vera. Għax again anka jiena ġifieri I did not have a choice, that is my father and she is my mother. Ġifieri we do not choose our parents. Imma l-mama kella inti dejjem kollok deċiżjoni meta tkun f'relazzjoni. You always have a choice to leave and a choice to stay. U l-mama kienet b'saħħitha biżejjed li ġifieri ddedikat ħajjitha tista' tgħid u ħadet ħsieb il-missieri imma mhux biss ħadet ħsieb għax tħassret u ħadet ħsieb għax tħobbu. So jiena growing up ukoll kelli different definitions of what is love. Jiena lija l-imħabba hija li ma taqtax qalbek minn persuna jekk vera tħobbu.